L-avukat Dr. Gavin Gulija ġie elett fl-elezzjoni każwali li saret fuq is-7 distret wara li l-professur Edward Cicluna irriżenja mill-Parlament hekk kif laħaq Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Gavin Gulija kien wieħed mit-tliet kontestanti f'din l-elezzjoni każwali biex jimtela s-siġġu għal deputat hekk kif ikkontestaw ukoll Charles Azzopardi u Jeffrey Puluccino Orlando. Fl-ewwel qatt ta' voti li ħa madwar 3 sigħat ir-riżultat uffiċjali poġġa lil Gulija minn ta' quddiem b'1486 vot. Warajh b'distak ta' 7 voti ġie d-dentist Jeffrey Puluccino Orlando li kiseb 1469 vot. Fl-aħħar post u li ġie eliminat awtomatikament l-ewwel wieħed kien hemm l-eks sindku tar-Rabat Charles Azzopardi b'1028 vot. It-tieni ikkonferma lil Gulija bħala l-kandidat elett fuq is-7 distret li kiseb 2216 vot, filwaqt li Puluccino Orlando kiseb 1750 vot. Fl-ewwel kummenti tiegħu lill-midja d-deputat elett Laburista għalli kuntent li wara snin se jerġa' jsib postu fil-Parlament Malti. Insab sodisfatt illi ritornajt lura fil-Parlament kont diġà minn 17 sena straight fil-Parlament, bad kien hemm gap u nixtieq nirringrazzja lill-kostitwenti talli ritornawni lura fil-Parlament. Mistoqsi dwar l-irwol li għandu bħala chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Gulija qal li se jkun qed jieqaf jaqdi dan l-irwol. Dr. Gulija kien Ministru għall-Ġustizzja fl-1998 u sentejn qabel kien segretarju parlamentari responsabbli għal dawk li jaħdmu għal rashom. Fisem il-Partit Laburista kien hemm is-Sur Lewis Gatt, il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit, flimkien ma' xi uffiċjali oħra fosthom il-Ministru Michael Falzon li segwew bir-reqqa il-proċess kollu. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista feraħ lil Gulija għal dan is-suċċess u rringrazzja liż-żewġ kandidati l-oħra li kontestaw l-elezzjoni każwali.